Il-President ta' Malta George Vella qal li l-Kamra tal-Kummerċ kellha rwol importanti fl-iżvilupp tal-pajjiż fi żminijiet differenti waqt it-tneddija taċ-ċelebrazzjonijiet tal-175 anniversarju mit-twaqqif tal-Kamra tal-Kummerċ, il-President George Vella qal li bl-istudji dettaljati, il-konsultazzjonijiet u l-istqarrijiet b'saħħithom tagħha, il-Kamra tal-Kummerċ qisha mera li tirrifletti l-iżviluppi li jkunu qed iseħħu fis-soċjetà Maltija. Huwa esprima l-apprezzament tiegħu għall-ħidma li l-Kamra qed twettaq biex pajjiżna mhux biss issaħħaħ l-ekonomija u l-kummerċ iżda wkoll biex tajn fit-titjib tal-kwalità tal-ħajja. Min-naħa tagħha il-Kap Żguttiv tal-Kamra tal-Kummerċ, Marta Sportelli, qalet li l-Kamra kienet u se tibqa' tagħti l-kontribut kemm fi żminijiet faċli kif ukoll f'dawk diffiċli. Marta Sportelli qalet li tinsab ħerqana biex ir-riżultati pożittivi li nkisbu s'issa jinżammu u jiżdiedu. Tkellmet ukoll il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb li rreferiet għal dak li sar matul dawn l-aħħar 175 sena tal-Kamra tal-Kummerċ. Qalet li llum il-Kamra tal-Kummerċ għandha 14 il-grupp tematiku sabiex u bħala ir-rappreżentanta tal-komunità kummerċjali twassal il-qudiem idejat fl-aħjar interess ta' pajjiżna.